It-tlieta filgħodu tkompla l-każ ta' Joe Miccallejja ta' 34 sena li qed jiġi akkużat li allegatament xtara u prova jdaħħal splussiv f'Malta. Allegatament Joe Miccallejja prova jixtri l-velenu, materjal radioattiv kif ukoll splussiv tat-tip C4. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek, espert tal-qorti, ħa testijiet tal-kalligrafija ta' Kallejja u l-missier bioloġiku tiegħu. Il-ġimgħa li għaddiet Carmel Grek, il-missier bioloġiku ta' Joe Miccallejja, xed li hu qatt ma firma kuntratt biex jikri showroom f'Ħalqormi. Minkejja li l-kuntratt juri firma u numru ta' karta tal-identità ta' Carmel Grek, huwa baqa' jinsisti li qatt ma firma il-kuntratt. F'xieda f'seduta preċedenti s-sidien tax-showroom kienu qalu li kien Joe Miccallejja li firma l-kuntratt. Għaldaqstant il-qorti ħatret lill-espert Joseph Mallija sabiex jeżamina l-kalligrafija tal-kitba. F'awla 14 Kallejja der jiffirma u jikteb fuq karta u wara l-istess għamel missieru. Bl-espert se jistabbilixxi ta' min il-firma fuq il-kuntratt tal-kiri tax-showroom f'Ħalqormi. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.